L-istazzjon tal-Istat ma jistax ikun l-istazzjon li jwassal il-propaganda tal-Gvern tal-ġurnata. Il-PBS huwa ffinanzjat mit-taxxi tal-poplu kollu u mhux is-segwaċi tal-Gvern biss. U għalhekk li l-ħatra ta' Norma Saliba bħala kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS tqanqal tħassib. Sostna dan il-ġurnal The Malta Independent fl-editorjal li ddeskriva din il-ħatra bħala ċans mitluf. L-editorjali fakkar li parti sostanzjali mill-karriera ta' Norma Saliba kienet mal-medja tal-Partit Laburista, dan minnu nnifsu diġà jpoġġi del fuq l-imparzjalità tagħha. Barra minn hekk hija miżewġa l-preżentatur u kandidat Laburista Manuel Mikallef. L-editorjali fakkar ukoll li minn barra l-attività politika tiegħu Manuel Mikallef hu wkoll uffiċjal qoli fil-Waste Serv, aġenzija li ta' spiss tkun fl-aħbarijiet minħabba l-importanza ta' issues ambjentali u maniġjar tal-iskart. The Malta Independent ifakkar li jitiġi wkoll tar-rispett tad-deputat Laburista Jean-Claude Mikallef li fl-aħħar jiem fil-Parlament qal li ġurnalisti għandhom jinħarġilhom warrant mill-Gvern biex jitħallew jaħdmu. Dik l-idea mhijiex oriġinali ta' Mikallef, fil-fatt kienet Norma Saliba stess lura fl-2018 meta kienet tmexxi l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin li kienet qed timbotta din l-idea. L-editorjali kritika wkoll il-prattika li diversi membri tal-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS imorru jaħdmu f'ministeri u dipartimenti oħra tal-Gvern biex imbagħad jirritornaw meta jaqblilhom. Fosthom l-istess Norma Saliba li għal din l-aħħar sena kienet fl-uffiċċju tal-President u issa sejra lura l-PBS biex tieħu l-promotion għal kap tal-aħbarijiet. Mossa li urtat mhux ftit lil ġurnalisti oħra ta' TVM li għandhom snin twal ta' esperjenza. L-editorjal item li l-bord tal-PBS, jew aħjar il-Gvern, tilef ċans ta' deb biex itejjeb il-perċezzjoni pubblika tar-rappurtaġġ mill-istazzjon nazzjonali.